Il-kumpanija Bonds hija eżempju ċar ta' kif persuna b'viżjoni tista' timraħ f'pajjiżna stess. Kien għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg l-erba' filgħodu żar il-binja tagħhom f'Ħattart fejn tkellem mad-diriġenti kif ukoll mal-ħaddiema biex jisma' direttament minn għandhom l-isfidi li qed jaffaċċjaw u l-proġetti li għandhom għall-futur. Il-kumpanija Bonds tbeħ kċejjen kmamar tas-sodda kif ukoll kmamar tas-solott dan apparti li toffri servizzi u disini għal kull konsumatur. Il-negozju beda lura fl-1948 bħala importaturi u distributuri biex fl-1990 il-kumpanija mxiet lejn il-binja f'Ħattart fejn bħalissa qed isiru wkoll refurbishment. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg jintweraw wkoll il-viżwal ta' kif mistenni jiġi l-operat il-ġdid. Il-chairperson Alex Aquilina u li Aquilina, wieħed mid-diretturi, tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista dwar l-isfidi tal-kumpanija. Fostom il-kwistjoni tar riżorsi umani u anka l-unfair competition. Trajna anke l-prodotti li jimportaw ġewwa pajjiżna u anke l-amara sabiex nifhmu anke l-isfidi li anke għandhom rigward l-importazzjoni ta' ċertu amara. Tkellimna mal-ħaddiema wkoll, ovvjament titgħallem li hemm diversi sfidi li jaffaċċjaw fosthom il-nuqqas ta' ħaddiema li jistgħu jsibu, l-unfair competition li jkun hemm anke ma' prodotti li jiġu minn barra u anke minn aspett ta' parallel trading. U għalhekk tifhem anke dawn ir-realtajiet u nkunu nistgħu nindirizzawhom tal mod li ovvjament ikun hawn dejjem il-level playing field ġewwa pajjiżna u kumpaniji bħal dawn ikunu jistgħu jkomplu jikbru, jinvestu u ovvjament joħolqu iktar xogħlijiet għal Maltin u l-Awxin kollha. Il-kumpanija Bonds tħaddem il fuq minn 20 impjegatu ilha mill-2014 tirbaħ l-unur tal-aqwa turnover mill-ħwienet kollha ta' feba l-każa madwar id-dinja. Bid-direttur li Aquilina f'kummenti lil Net News jispjega kemm huwa importanti l-qgħad bħal dawn biex il-Partit Nazzjonalista ikollu idea ċara tal-ħidma li qed issir minn kumpaniji lokali kif ukoll l-isfidi u l-għanijiet tagħhom għall-futur. Meta jiġi xi ħadd bħal kap tal-Partit Nazzjonalista huwa importanti nispjegawlu x'problemi jista' jkollna, x'opportunitajiet jista' jkollna, x'nistgħu nimmeljoraw anke biex ikun situazzjoni aħjar għal kulħadd għall-impjegati, għall-klijenti, għalina, għall-investiment. Ġifieri żjara bħal daw għalkemm mhumiex spissi napprezzaw ħafna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat għal din iż-żjara mix-Shadow Ministers Justin Schembri u Graziella Gallia.